Hekk kif għajnejn l-Unjoni Ewropea u eluf ta' diplomatiċi u ġurnalisti nsabu fuq Brussell, TVM News jiltaqa' ma' rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea Neil Kerr. Jibda billi jfakkar li diversi analisti u anke l-midja internazzjonali qed qis dan is-summit bħala wieħed kruċjali u ta' konsegwenza kbira. Minħabba l-fatt li qed niddiskutu, qed jiġi konsidrat li qed niddiskutu l-futur tal-Ukrajna. Futur tal-Ukrajna fil-kuntest li numru ta' aġenziji finanzjari globali taw estimi tagħhom u qed jaraw li m'għandhomx biżżejjed fondi biex iwassluhom sal-ewwel nofs tas-sena d-dieħla. Skont il-Kummissjoni Ewropea l-Ukrajna se jkollha bżonn aktar minn 71 biljun euro f'finanzjament li l-maġġoranza qawwija minnhom jew 51 biljun euro se jmorru għall-militar u l-armi. TVM News staqsa lis-Sur Kerr u x'jistenna li ntlaħaq bil fl-ewwel jum tas-summit jew inkella diskussjonijiet u se jtawlu għal ħafna aktar sigħat. Aħna hawnhekk il-kelma illi rridu naqblu, issa jekk naqblux il-ħamis filgħaxija, il-ġimgħa filgħodu, il-ġimgħa tard billejl, imma kien hemm numru ta' Prim Ministri illi ddikjaraw li lesti jibqgħu hawnhekk kemm hemm bżonn minħabba l-fatt li dak li huwa qed jiġi diskuss tant huwa ta' ċertu pis u ta' ċertu konsegwenza li jekk ma naqblux din ħadd impatta mhux ġast biss fuq l-Ukrajna manki fuq l-Unjoni Ewropea. U għalma TVM News li l-istennija hija li d-diskussjoni probabbli tibqa' għaddejja sa tard il-ħamis bil-lejl. Ir-rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea ifakkar li dan il-Kunsill isegwi diversi oħrajn li matulhom il-mexxejja Ewropej qablu dwar il-bżonn li jintlaħaq bil f'dan il-Kunsill dwar finanzjament għall-Ukrajna. Minkejja dan irrikonoxxa li dan mhux daqstant faċli hekk kif hemm numru ta' stati membri li qed jikkunsidraw il-konsegwenzi li se jiffaċċjaw.